L-għodwa tajba u grazzi li qegħdin magħna dal-għodu biex bħalma għamilna ħafna drabi matul bil-perjodu tal-epidemija tal-pandemija tal-COVID-19 nagħmlu u waslu l-aħbarijiet li jkunu qegħdin jiġu minn ġurnata l-oħra fuq din l-imxija. Bħalma konna magħkom meta feċ l-ewwel każ fid-7 ta' Marzu, bħalma konna magħkom ukoll l-lum għandi miegħi wkoll il-professur Charmin Gawċi, bħalma konna magħkom ukoll meta kellna spike ta' 52 każ. U bħalma konna magħkom meta bdieqa ħabbarna l-ewwel mowt mill-coronavirus, mill-COVID-19, illum jagħtaw biex inwassal qegħdin hawnhekk flimkien biex inwasslu aħbar tajba. Illum għall-ewwel darba minn mindu kellna l-ewwel każijiet ta' COVID-19 ġewwa Malta, illum ma kellna l-ebda każ pożittiv. Din hija aħbar tajba ħafna, aħbar illi tkompli titjib meta magħha naraw ukoll li mill-bieraħ sal-lum kellna 33 każ ieħor illi fiequ. Bekk allura u minn hawn ftit minuti oħra il-professur Gawċi tkun tista' tina l-figuri anke permezz tal-grafika. Għandna ħafna aktar nies illi issa qegħdin ifiequ milli ta' kuljum qegħdin jimirdu bil-COVID-19. U li huwa tajjeb ukoll mhux illi llum kellna ma kellniex każijiet illi hija xi ħaġa sabiħa ħafna, imma li issa għal dawn l-aħħar ġranet qed naraw trend, qed naraw ġurnata wara l-oħra illi qed ikollna każijiet baxxi, illum ma kellna assolutament xejn, u qegħdin naraw illi r-rata ta' kemm tinfirex kemm jinfirex il-mikrobu l-virus minn persuna l-oħra ġewwa pajjiżna qiegħed jibqa' baxx, u qegħdin naraw ukoll li ta' kuljum għal ġurnata wara l-oħra għal diversi jiem konsekuttivi qed ikollna aktar nies illi fiequ milli nies illi jimirdu. Dan huma kollha aħbarijiet tajbin, kollha aħbarijiet sbieħ, kollha aħbarijiet illi lilna bħala pajjiż jagħmluna kburin għax mhux il-pajjiżi kollha anke fl-Ewropa qed ikollhom l-istess suċċess fil-mod kif qegħdin jikkontrollaw il-pandemija bħalma qiegħed ikollna aħna. Għaliex għandna dawn qed ikollna dan is-suċċess. Aħna mill-bidunet konna għedna t-tir tagħna hu illi minflok ikollna tsunami ta' każijiet ġodda ta' COVID-19 li allura kieku kellna da' tsunami kien ifisser li s-servizzi tas-saħħa tagħna żidnihom ma kienux ileħqu mad-domanda. Minflok tsunami ridna li konna xmara ta' każijiet li nistgħu nikkontrollaw, ta' każijiet b'numri baxxi, u da jidher issa li għaddew dawn l-ewwel ġimgħat ta' din il-pandemija illi qiegħed jirnexxielna nagħmluh. Qegħdin jirnexxielna nagħmluh għax daħħalna l-miżuri f'waqthom meta kien waqthom, mhux kmieni, imma mhux tard. U daħħalnihom skont l-evidenza xjentifika li kienna f'idejna minn żmien għal ieħor. U dejjem bqajna ma' rakkomandazzjonijiet li anke għamlu għaqdiet internazzjonali bħal mija l-għaqdiet dinjija tas-saħħa, l-CDC u CDC, saħansitra wkoll samna l-ħsibijiet tagħna magħhom dawn l-għaqdiet internazzjonali. U flimkien wasalna biex indaħħlu dawk il-miżuri ġewwa pajjiżna illi kienu l-miżuri f'waqthom u meta kien ħinhom. Irnexxielna wkoll u qiegħed jirnexxielna wkoll għaliex għandna sistema tas-saħħa robusta. Vera, allura qiegħed jidher illi dak illi ma konniex ngħidu ħana ma kienu jgħidu anke aġenziji barranin illi Malta għandha waħda mill-aqwa 10 servizzi tas-saħħa fid-dinja, illum qiegħed jurħi bil-fatti. U rejnih bil-fatti għax irnexxielna f'temp qasir mhux biss nżidu ħafna riżorsi fl-isptarijiet tagħna, imma anke irnexxielna nagħmlu numru ta' testing kbir, irnexxielna illi nagħmlu contact tracing b'mod rigorus, irnexxielna nkomplu niżolaw il-pazjenti li huma pożittivi, u irnexxielna nkomplu nżommu fi kwarantina dawk il-pazjenti li huma f'riskju li jiżviluppaw il-marda u allura jekk ma jkunux fi kwarantina jkomplu ixerduha. Da kollu għamilnieh u stajna nagħmluh u qegħdin nagħmluh u rridu nibqgħu nagħmluh għax għandna s-sistema tas-saħħa li hija b'saħħitha, robusta, illi investejna fiha kemm bħal riżors uman
kif ukoll bħala riżorsi fiżiċi għal dawn l-aħħar snin sena wara l-oħra. Imma fuq kollox irnexxielna illi tsunami ndawruh fi xmara għax kellna u għandna pubbliku ġenerali li huwa responsabbli. Pubbliku illi qiegħed jara dak illi qegħdin jgħidu l-awtoritajiet tas-saħħa u qiegħed jimxi ma' rakkomandazzjonijiet tal-awtoritajiet tas-saħħa. Poplu responsabbli, poplu dixxiplinat, poplu illi mhux qiegħed jieħu rridni fideh, imma qiegħed jisma' anke b'sagrifiċċju u jaġixxi skont dak illi jaqbel għalih, għall-familja tiegħu, għall-qraba tiegħu, għall-mabudbin tiegħu u għall-poplu u għall-pubbliku ġenerali. Dawn il-miżuri, dawn din ir-responsabilità għad hemm lok tagħha. Vera, tajjeb qed nifirħu ħafna illi llum m'għandniex każijiet ġodda, vera qed nifirħu ħafna illi trend hija baxxa, vera qed nifirħu ħafna illi qed ikollna ħafna żied nies ifiqu milli qegħdin jimirdu. Però il-pandemija madwarna u anke f'Malta għadha ma spiċċax. Min-naħa l-oħra, is-sagrifiċċji li għamilna f'dawn l-aħħar 6-7 ġimgħat, illum poġġowna f'sitwazzjoni illi ftit pajjiżi qegħdin fiha fejn issa nista' nibdu nħarsu lejn dawk il-miżuri illi qegħdin nieħdu kollha flimkien biex nżommu din il-marda kemm jista' jkun il-bogħod minna nfusna mill-familjari tagħna, nħarsu lejn dawn il-miżuri u fil-jiem li ġejjin, mhux illum, ġenejt mhux illum, imma fil-jiem li ġejjin nkunu nistgħu nibdew flimkien naraw x'nistgħu nirrevedu minnhom. Ħajkun hemm miżuri li rridu nirrevedu biex nerġgħu nżidu numru ta' servizzi tas-saħħa li aħna naqqasna biex nikkonċentraw fuq il-COVID-19. Ħajkun hemm miżuri li aħna rridu nemendaw u nbidlu biex nerġgħu niftħu l-ħajja soċjali tal-Lawċin u tal-Maltin. U ħajkun hemm miżuri li aħna rridu nibdlu u naqsu biex nerġgħu nagħtu spinta lill-ekonomija tal-pajjiż. Illi jkollna poplu b'saħħtu huwa l-iżjed ħaġa importanti u l-ikbar priorità, ma biex ikollna s-saħħa fit-tul, irid ikollna ekonomija wkoll illi hija mixja, u irid ikollna wkoll ħajja soċjali illi tħallina ngħixu l-ħajja illi aħna nħobbu tant bħala nies Mediterrani u bħala poplu. U allura iva fil-ġranet li ġejjin issa qegħdin sitwazzjoni u jekk in-numri jkomplu kif kienu f'dawn l-aħħar ftit tal-ġranet, dalwaqt ikun lilna 15 illi jkollna numri tajbin, allura mbagħad meta tasal dik il-ġurnata nkunu f'sitwazzjoni fejn nibdew nirrilaxxaw numru mill-miżuri illi ħadna f'waqthom. Nibqgħu mmexxu u nvarjaw il-miżuri tagħna skont l-evidenza xjentifika. Għax dak li irnexxielna nagħmlu b'suċċess għamilnieh b'suċċess għax imxejna fuq l-evidenza xjentifika. U hekk hemm bżonn inkomplu nagħmlu. Il-miżuri li ħannaqsu jridu jkunu miżuri li ħannaqsu b'mod kontrollat, b'mod gradwali, b'mod illi mhumiex se jolqtu s-setturi kollha fl-istess waqt. Hemm miżuri li jekk neħħihom ir-riskju jkunu kbar, hemm miżuri li jekk neħħihom ir-riskju jkunu iżgħar. U allura rridu nimxu dejjem b'mod prudenti skont ix-xjenza, nerġa' ngħid skont l-evidenza biex dak li jakkwistajna f'dawn l-aħħar ġimgħat inkomplu nżommuh anke għal ġimgħat illi ġejjin. U rridu noqogħdu attenti wkoll illi kull miżura illi nirrilaxxaw, nistudjawha kemm qabel imma anke wara li ndaħluha ħalli l-effett tagħha nkejluh, narawh u hekk ikun hemm bżonn illi mmorru lura nerġgħu mmorru lura. Is-saħħa tagħna hija priorità, però nerġa' ngħid il-ħajja soċjali tagħna rridu ntuha nnifs, il-ħajja ekonomika tagħna wkoll irridu nżommuha mixja b'mod u b'ritmu tajjeb. Huma importantissimu però illi nifhmu illi dawk il-miżuri li aħna nżommu f'posthom għax mhux se nneħħu l-miżuri kollha f'salt, dawk il-miżuri li nżommu f'posthom iridu jibqgħu jiġu osservati b'mod rigoruż. Ħankunu nistgħu nibdew nirrilaxxaw għax numru ta' miżuri oħra nibqgħu insegwuhom. Allura huwa importanti illi kif għamilna f'dawn l-aħħar 7 ġimgħat inkomplu nimxu fuq il-pariri li jtuna l-awtoritajiet tas-saħħa għax jidher illi dawk il-pariri kienu pariri sewja illi waslu għal suċċess. F'pajjiżi illi kienu iżjed avvanzati minna u naqsu l-miżuri u naqsuhom b'mod maġġel, kien hemm dik li jgħidula t-tieni mowġa. F'pandemiji oħrajn fis-snin imgħoddija kien hemm ukoll it-tieni mowġa. U allura aħna rridu noqogħdu attenti
li din it-tieni mowġa nżommuha kemm jista' jkun bħalma żammejna l-ewwel waħda taħt kontroll. Aħna ridna li tsunami ndawruha fi xmara u issa rridu li t-tieni mowġa ndawruha f'Rima. Minn mowġa kbira rridu li jkollna Rima. Ma rridux li jkollna tieni mowġa kbira imma rridu nżommu bħalma żammejna l-ewwel mowġa kollox taħt kontroll. Dan ovvjament jiġri biss jekk nimxu dejjem fuq il-pariri li jtuna x-xjenzati tagħna. Importanti wkoll u waħda mill-iżjed affarijiet li irnexxielna twassalna għal suċċess f'dawn il-ġimgħat huwa l-testjar, swabbing, immod kemm nittestjaw persuni biex dawk li għandhom il-kondizzjoni, dawk li għandhom il-COVID-19, nindunaw bihom kmieni, niżolawhom u nżommu nista' madwarhom fi kwarantina. Dan it-testing għadu importanti u importantissimu. Minkejja li llum ma rreġistrajna l-ebda każ ġdid, u dik hija xi ħaġa li timlina b'kuraġġ u b'ferħ kbir, minkejja da hemm il-possibilità u mhux possibilità żgħira li fil-komunità għad hemm każijiet li ħajjoħorġu fil-ġranet li ġejjin. U allura huwa importanti li nibqgħu nittestjaw illi kull persuna illi jħoss xi forma ta' sintomi jiġu l-qudiem, iċempel 111 ħalli aħna nkomplu nagħmlu dat-testijiet. Fil-ġranet li ġejjin, jumejn oħra, ħankunu qegħdin noħorġu app ukoll illi ħattejn aktar lil persuni biex ikunu jistgħu jidentifikaw lilhom infushom jekk ikunu friskju illi ħajħorġilhom dan il-mikrobu. U allura iva nkomplu nikkooperaw, nkomplu naħdmu flimkien, nkomplu niġu l-qudiem u nċemplu 111 jekk inħossu xi sintomi ħalli nindunaw bil-mikrobu, niżolaw lil nfusna u nieħdu ħsieb il-familjari tagħna u fuq kollox nkomplu nagħmlu koraġġ lil xulxin, l-aħbarijiet huma aħbarijiet sbieħ, nkomplu nuru solidarjetà, nkomplu kemm jista' jkun nibqgħu id-dar għalissa ħalli dak li akkwistajna f'dawn il-ġimgħat nkomplu nżommuh anke għall-ġranet li ġejjin. Ħanitlob issa lis-Supretendent tas-Saħħa Pubblika l-Professur Gawċi biex jittin anke xi kummenti min-naħa tagħha. Iva, grazzi Ministru, Deputat Prim Ministru. Bħalma qegħdin dejjem naraw, aħna qegħdin insaħħu s-sorveljanza tagħna biex aħna nkunu nistgħu naraw x'inhija x-xejra ta' dan il-mart li għandna f'Malta u dejjem niftakru li dan huwa l-aqwa mezz li għandna li aħna nkun nistgħu nagħmlu monitoraġġ tas-sitwazzjoni. Kemm il-bidunet imma anke meta aħna nkunu qegħdin naraw x'miżuri kemm qegħdin ikunu effettivi wkoll. Xtiq nagħti naqra rendikont tas-sitwazzjoni li għandna propju hawn Malta fejn nistgħu naraw is-sitwazzjoni li ħarġet propju mill-evalwazzjoni u anke mir-riċerka tas-sorveljanza. Hawnhekk qegħdin naraw il-grafs li għandna fejn qegħdin nuru l-istampa tal-sitwazzjoni tan-numru ta' każijiet li dejjem qegħdin jiżdiedu fejn aħna naraw li mill-bidunet mill-ewwel li kellna l-ewwel każijiet aħna bdejna jkollna numru ta' każijiet li r-rata tagħhom kienet pjuttost maġla u allura hemmhekk kienu dawk il-każijiet li konna qegħdin naraw li kienu importati minn barra. U mbagħad aħna bdejna naraw każijiet li bdew jittieħdu minn dawn il-każijiet li ġew importati minn barra, imma anke mbagħad beda jkollna trasmissjoni lokali minn persuna għall-oħra. Bħalma qegħdin taraw għandna sitwazzjoni fejn inti trend, ġifieri kif tili għal gradient, bil-mod il-mod qiegħed dejjem jonqos u issa bil-mod il-mod aħna qegħdin nkunu iktar f'rata ta' plateau. It-total ta' każijiet li għandna huma ta' 448 każ u dan ħareġ sforz ta' testijiet li għamilna il fuq minn 28,000 test. Bħalma qal ukoll il-Ministru tajjeb insemmu li wara dawn in-numri kollha li għandna, hemmhekk hemm numru ta' każijiet oħra li bażikament aħna maħniex narawhom għaliex dawn forsi mhumiex qegħdin jiġu lura għat-testing għandna. Importanti li nifhmuha din u anke li aħna f'kwalinkwa monitoraġġ aħna din inżommuha fil-consideration. Meta nħarsu lejn in-numru ta' każijiet li issa ġew imfejqa, hemmhekk aħna naraw li issa bqajna nżidu n-numru ta' każijiet u propju aħna issa bdejna naraw li l-każijiet li ġew imfejqa dejjem qegħdin ikomplu jiżdiedu u inti jkollok punt fejn inti n-numru ta' każijiet li qegħdin jiġu mfejqa propju mbagħad jiġu iktar minn dawk il-każijiet li propju qed ikollna li jkunu pożittivi. U allura bħalissa bħala active number of cases għandna 106
162. Dan huwa xi ħaġa li importanti ħafna għaliex inti meta jkollok in-nies li huma mfejqin, hemmhekk inti għandek sitwazzjoni li dawn in-nies li huma mfejqin jistgħu jerġgħu lura imorru fil-komunità. Però rridu dejjem niftakru li xorta rridu noqogħdu attenti għaliex sissa ir-riċerka dwar l-immunità li tiġi żviluppata wara li inti jkollok il-virus għadha mhijiex ċerta. Allura aħna sa kemm il-darba aħna jkollok l-immunità li tiġi mibnija fil-komunità tiegħek, speċjalment meta aħna la darba jkollna t-tilqima, hemmhekk ikun is-sitwazzjoni li aħna nkun nistgħu naraw li hemmhekk bdejna nelbu propju din is-sitwazzjoni. Jekk inħarsu lejn il-każijiet li kellna bħala età u bħala numru ta' nies li kienu irġiel u nisa, bħal dejjem aħna rajna li kellna iktar irġiel li hija xejra li rajna wkoll fl-epidemioloġija ta' barra minn Malta fejn kellna 60% tal-każijiet li kellna li kienu irġiel u l-komplament kienu nisa. Din hija xi ħaġa li nafuha, hemm diversi raġunijiet għaliha u allura aħna qegħdin naraw li l-istampa tagħna hija stampa wkoll tipika ta' pajjiżi wkoll li huma kbar minna. Bħala etajiet, aħna qegħdin naraw li l-maġġor parti tal-każijiet li kellna bħala etajiet huma f'etajiet li huma pjuttost żgħar, bejn etajiet ta' 20 u 35 sena. U dan huwa punt li huwa importanti ħafna li aħna ma tantx rajna każijiet f'nies li huma anzjani u dik qed turu wkoll miżura oħra li aħna ħassejna li għandha importanza kbira fil-ġlieda tagħna kontra dan il-virus fejn aħna proteġejna l dawk in-nies li huma vulnerabbli, fejn l-anzjani tagħna aħna tlabnihom li joqogħdu d-dar. U din hija sistema li aħna ħadmet għaliex hemmhekk qegħdin naraw propju mir-riżultati li qed ikollna fejn l-anzjani tagħna ma kinux qegħdin ikunu daqshekk affettwati. U din ir-riżultat ukoll f'sitwazzjoni fejn ma tantx kellna bżonn li ndaħlu nies l-isptar u allura hemmhekk aħna l-istrateġija tagħna propju ħadmet. Kien ħarsu lejn geographical distribution tal-każijiet li kellna. Qegħdin naraw li inti għandek in-Northern Harbour fejn għandek l-iktar numru ta' każijiet, però dejjem niftakru li din id-distribution hija tan-numru ta' każijiet li jkollna. Il-numru ta' nies issa li ġew recovered huwa tajjeb ħafna fejn reġa' kellna mill-bieraħ law 33 persuna oħra li ġie recovered, allura it-total huwa ta' 282 cases li huma recovered, allura din hija sitwazzjoni li aħna qegħdin inkomplu nsegwuha wkoll min-naħa tagħna. L-iktar ħaġa importanti issa li wasalna lija hija li vera aħna n-numru ta' każijiet li qegħdin jiġu detected huma baxx. Illum ma kellna xejn, però din hija sitwazzjoni li aħna rridu nkomplu nsegwuha, anzi rridu nkomplu nsaħħu s-sorveljanza tagħna għaliex aħna rridu nkunu żgur li jekk hemm każijiet hemm barra aħna dejjem naqbduhom kemm minħabba l-monitoraġġ imma anke biex il-każijiet li jkollna nkun nistgħu niżolawhom nagħmlu contact tracing u anke l-kwarantina. Rridu niftakru li aħna qed nitalmu ħafna x'ġara minn pandemiji oħrajn, veru kienu pandemiji tal-influenza, però li huwa mistenni li jista' jkollok l-istess sitwazzjoni għaliex diġà qed naraw pajjiżi oħrajn li qed jiġri l-istess fejn inti jkollok is-second wave. Hawnhekk qegħdin naraw x'ġara f'Denver fil-Spanish flu li inti tara li kif bdew il-każijiet hemmhekk bdew l-interventions fejn kif bdew jaħdmu l-interventions li kellhom il-miżuri li jkunu qegħdin jagħmlu mill-ewwel bdew jaraw li meta bdew jaħdmu bdew niżlin il-każijiet. Però sfortunatament kif inti bdew ineħħu ċertu miżuri li ma kinux tneħħew daqshekk bil-għaqal bdew jerġgħu jaraw il-każijiet li qegħdin jerġgħu jiżdiedu. Dik hija is-second wave li tiġri. Rridu noqogħdu attenti dik il-ħidma li għamilna kollha flimkien, il-kollaborazzjoni li kellna mill-pubbliku għal miżuri li għamilna, rridu nibqgħu nsegwuhom ħalli bekk aħna nkun nistgħu propju nelbu wkoll is-sitwazzjoni tas-second wave li jkollna. Grazzi. Grazzi, Professur Gawci. Nistgħu nieħdu xi mistoqsijiet mingħand il-medja. Nara Independent. Hi, good afternoon. Could you kindly confirm or deny that the first few places that will reopen are childcare and schools? Mela, jiena qed waqt li kont qiegħed nagħmel preżentazzjoni u ħanejda di anke l-ġurnalisti l-oħrajn illi naf illi din jistennu biex jagħmlu xi mistoqsijiet. Illum aħna ħanħabbru ebda miżuri llum. L-ewwel nies għadna ma wasalniex għal 15-il ġurnata minn mindu kellna n-numri li kienu tali li nistgħu nibdu ngħidu li ħanħabbru miżuri. Kif ukoll li kemm aħna bħala
Awtoritajiet tas-saħħa għandna l-pjantana ta' kif irridu nimxu, irridu niddiskutu anke mal-kollegi tagħna anke fil-kabinett u allura iva jista' jkun illi fil-ġurnati li ġejjin ikunu pożizzjoni jekk l-affarijiet jibqgħu tajbin illi nħabbru l-miżuri. Però llum m'iniex pożizzjoni illi ngħid jew nikkonferma jew ma nikkonfermax qualsiasi miżura. Malta today. Hi, bonġu, Deputat Prim Ministru. Xtaqt nsaqsik żewġ domandi. L-ewwel waħda rigward dik li kellim fuqha it-tieni mowġa. X'inhu l-periklu? Tista' tespandi fuq il-periklu li jkollna second wave ta' infezzjonijiet jekk pereżempju jinfettwu l-ħwienet jew jinfettwu restaurants. U it-tieni domanda rigward il-passiġġiera fuq il-vapur Dawdex għax kellna xi rapporti li għal volja temperatura tagħhom qed tittieħed mhux qed jiġu mistoqsin x'inhi r-raġuni għall-vjaġġ tagħhom. Kien hemm xi tibdil fil-proċedura f'dan is-sens? Issa ma hemm ebda tibdil mill-miżuri li konna ħabbarna meta ħabbarnihom matul dawn il-ġimgħat li għaddewna. Ġenejt min issa nidħol u nut li toqgħodu staqsuni l-ġurnalisti kollha li hemm jistennew għax min issa ngħid miżuri llum għax għadna mhuwiex il-waqt illum illi nibdu fil-miżuri. Maħniex il-bot jekk l-affarijiet bqgħu tajbin, meta jkun il-waqt ngħiduhom bħalma dejjem għamilna matul dawn il-ġimgħat. Li rrid ngħidu illi aħna għadna għaddejjin bl-epidemija f'Malta. Ġifieri kif semmit il-professur Gawċi għandna l fuq minn 160-162 persuna illi huma attivament morda li nafu bihom. Jista' jkun hemm oħrajn fil-komunità illi għax ma kellhom sintomi u ma ġewx il-qudiem għat-testing ma nafux bihom, dak irid jgħaddi l-ġranet biex naraw. Jista' jkun hemm oħrajn illi għadha ħa toħorġilhom għax kulħadd jaf illi l-perjodu ta' inkubazzjoni minn mindu tintaqa' mal-mikrobu sakemm joħorġulek is-sintomi huwa ta' bejn ġimgħa u 15. Ġifieri għadna jista' jkunna u x'aktarx illi ħajkollna anke każijiet oħrajn fil-ġranet u fil-ġimgħat illi ġejjin. Dik hija xi ħaġa li qegħdin nistennew. Allura huwa ċaru illi f'pajjiżi kemm f'epidemiji fil-passat aw anke f'dina l-pandemija għax kien hemm pajjiżi oħrajn illi kienu qabilna fil-curve u ħadu xi miżuri fejn il-miżuri li rilaxxaw kienu ta' riskju kbir reġgħet żiedet il-każijiet reġgħu żiedu. Aħna importantissimu qegħdnija mill-ewwel ġurnata u rridu nibqgħu ngħidu għallum illi ma nixtiequx illi niġu f'sitwazzjoni fejn ikollna aktar pazjenti morda milli nifilħu nagħtu servizzi tas-saħħa. Irnexxielna nagħmluha b'mod tajjeb ħafna sa issa hemm lok fejn nistgħu nibdu nirrilaxxaw, ħajkun hemm lok fil-ġranet li ġejjin, imma rridu nagħmluh b'mod gradwali, b'mod intelligenti, b'mod illi huwa kontrollat u b'mod illi dawk il-miżuri li ma nneħħux mal-ewwel jibqgħu jiġu osservati sakemm jitneħħu. Dak huwa importanti illi l-miżuri li nibdu naqsu tajjeb li naqsuhom. Dawk li ma naqsux immedjatament jibqgħu jiġu osservati sal-ġurnata li ngħidu li jistgħu jitnaqsu. Nigel, TVM? L-odwa tajba Deputat Prim Ministru Professur Gawċi, żewġ mistoqsijiet. L-ewwel Deputat Prim Ministru semmejt li din il-ġimgħa se tniedu app. Din l-app se tkun waħda fejn jista' jsir xi tip ta' contact tracing u se tkun volontarja. Tieni mistoqsija jekk kienx hemm xi aġġornament mill-awtoritajiet tas-saħħa internazzjonali dwar it-tilqima li kif qedtu intom hija dik li tista' solvi kollox. Ħan biġbek dwar, mela le, aħna qegħdin nitkellmu fuq żewġ tipi ta' apps differenti. Ġifieri hemm dik l-app li semmejta jiena stess fil-Parlament il-ġimgħa li għaddiet u pajjiżi kollha fid-dinja qegħdin jaħdmu fuqha, hemm xi pajjiżi li diġà daħlu xi ħaġa bħala. Dik il-contact tracing app, dik il-contact tracing app li hija uża ta' teknoloġija biex l-awtoritajiet tas-saħħa jkunu jistgħu jidentifikaw persuni illi huma f'riskju għoli illi jkollhom il-mikrobu allura jiżolaw, jittestjaw jiżolaw jew jżommu f'karantina. Dik l-app aħna Malta maħniex qegħdin fis-sitwazzjoni li ndaħluha għalissa. Qegħdin isiru ħafna riċerka fuqha f'ħafna pajjiżi fl-Ewropa, qegħdin parti minn dik ir-riċerka aħna wkoll. La darba ikollna app jew użu teknoloġija li lilna serħilna moħħna li mhix se tkun invażiva fuq il-privatezza tal-pubbliku tagħna, tal-individwi tagħna, illi mhux se tkun xi forma ta' Big Brother illi ħanqogħdu naraw u nosservaw fejn mar dak u fejn marret ieħor. Dik żgur li ma rridux. U hemm diġà apps fuq is-suq illi lilna ma serħilniex moħħna
li ma ssirx, sakemm ikun hemm app li aħna nkunu ċerti li mhux se tneħħi ebda dritt ċivili tal-ċittadini tagħna, dik l-app maħniex ħandaħluha. Min-naħa l-oħra, l-app li ħandaħlu fil-ġranet li ġejjin hija app li persuna ikun jista' juża biex bis-sintomi li għandu, jew qed toħoss xi ħaġa, jew bis-sitwazzjoni li jkun fiha, bl-użu tal-app, l-app stess ħaddih lilu biss informazzjoni jekk hu hux friskju illi kollu jew illi jkun intaqa' mal-mikrobu u allura tajjeb li jagħmel it-test jew riskju baxx. Ħalli dawk il-persuni li jkunu friskju għoli, allura jkunu huma stess illi jiġu l-qudiem biex iċemplu l-111 u jagħmlu t-test. Ġifier dik it-tip ta' app li ħandaħlu. L-app l-oħra illi hija tal-contact tracing għatem ix-xogħol tagħha qiegħed isir anke ma' numru ta' pajjiżi Ewropej, meta jasal iż-żmien tagħha nkunu ċerti li mhux se tkun invażiva fuq il-privatezza taċ-ċittadini u tal-individwi, nkunu nistgħu inwiġbukom fuqha. Rigward il-vaċċin ħanħalli l-Professur Gawxi tagħti xi kommenti. Bħalma konna qegħdin naraw ukoll għaddejja riċerka qawwija ħafna li għandna vantaġġ hija li issa qiegħda sitwazzjoni ta' pandemija lura għandek diversi universitajiet u diversi wkoll nies li qegħdin jagħmlu diversi riċerka fuqha u anke investiment kbir fuq riċerka. Nafu li l-Ingilterra kien hemm żewġ institutes li naqdu flimkien u anke bdew il-human trials. Bħalissa hemm tlieta li mill-vaccines li avvanzaw li bdew il-human trials, ġvemmek qegħdin naraw li aħna nkomplu nsegwu s-sitwazzjoni u anka aħna għamilna l-interess tagħna li nkunu parteċipi wkoll la darba dawn ikunu jistgħu jiġu ippruvati wkoll f'riċerka iktar wiesa. Dan hija xi ħaġa li aħna qegħdin nistennewha għaliex bħalma qegħdina dejjem importanti li din il-mezz ta' kontroll din is-sitwazzjoni hija meta inti ikollok tilqima. Speċjalment meta aħna nafu li sa issa aħna għandna numru ta' nies li ma nafux jekk hux qed ikollhom l-immunità naturali. Ġifier la darba inti jkollok il-mikrobu li mrat bih għax iltqajt miegħu ma nafux jekk inti bnejtx l-immunità tiegħek għaliha, allura jekk terġa' tiltaqa' miegħu ma tafx. U din hija l-miżuri kollha li aħna qegħdin nieħdu biex aħna nipprevenu kemm jista' jkun in-nies li jiltaqgħu miegħu. Biex nżid ukoll ftit fuq il-app li qegħdin ngħidu tas-sintomi, aħna din tajjeb nżidu wkoll li il-persuni ma jdaħlux isimhom f'din l-app. Ġifier din hija anonima kompletament. Allura inti ħatkun taf biha inti biss u r-riżultat ħajjiġi lilek biss. U tista' tirrepetija anke jekk għaddew ġimgħa jew ġimagħtejn, inti tista' terġa' tirrepetija. Barra minn hekk aħna ħajkonna benefiċċju li nużaw din l-informazzjoni mingħajr ismijiet ta' xejn biex inkunu nafu wkoll is-sitwazzjoni tas-sintomi li hemm fil-komunità tagħna. Allura hemmhekk dik li semmejt qabel li aħna rridu nsaħħu s-sorveljanza, aħna qegħdin nużaw diversi mezzi ta' sorveljanza biex aħna nkun nistgħu nagħtu l-istampa vera x'inhu jiġri u aħna nkun nistgħu nagħmlu l-monitoraġġ tagħna li jkun monitoraġġ li huwa serju. Grazzi Charmaine. Times, Jessica. Hi, good morning. Given that we've registered no new cases today and the number of the positive cases didn't show any symptoms, and also the number of testing has gone down, would it be prudent to open up blind testing within the community? And another question, now that you've mentioned that we're reaching a bit of a plateau, can we identify when Malta reached its peak in COVID-19 infections? Mela ħan iddow fuq it-testing. Dwar il-testing, iva aħna nixtiequ illi dak il-suċċess illi kellna sal-lum bit-testing u ħafna mis-suċċess illi kellna biex nikkontrollajna din l-epidemija sa issa huwa dovutu grazzi għal numru kbir ta' testjar li għamilna. Dak testing ikompli. Biex inkomplu nagħmluh dak it-testing irridu l-konkurrenza tal-pubbliku, ġifieri jekk xi ħadd iħoss xi sintomi li ħafna drabi jkunu tipiċi, ġifieri deni, sola, forsi nuqqas ta' toma, nuqqas ta' il-wieħed ixhom sow, imma jistgħu jkunu mhux tipiċi bħal diarrea pereżempju, għalkemm id-diarrea qegħdin narawha b'numru għoli ta' każijiet. Imma anke sintomi oħrajn u sintomi ħfief ħafna, iva wieħed importanti ħafna għas-saħħa tiegħu, jew għas-serħan tal-moħħ tiegħu, u għas-saħħa tal-familjari tiegħu u ta' min jgħix miegħu. Importantissimu illi wieħed iċempel 111 u dawk it-test l-swab nagħmluh. L-swabbing centers ħanħalluhom miftuħin, ħankomplu nagħmlu l-swabs, nixtiequ nkomplu nżidu n-numru ta' swabs għax bekk biss nkunu nafu verament jekk għandi xi każijiet
illi ma jidrux fil-komunità nistgħu nsibuhom u ma nħallux il-mikrobu jinfirex. Rigward jekk għandniex naqbdu aħna sezzjonijiet tal-pubbliku u nistidnuhom jagħmlu t-test mingħajr ma jkollhom sintomi. Hemm iva nies li huma friskju ola minn ħadd ieħor allura għax dawk ikunu jgħixu ġo komunitajiet jew x-xogħol tagħhom ikun illi hu dawk iva qegħdin nitolbu li jiġu l-qudiem u jagħmlu u anke nistidnuhom biex jagħmlu il-testing, però żgur ma ħnissa nagħmlu testing mandatorju tal-swabbing fuq firxa wiesa. Meta sa issa għadhom mhumiex available, fis-sens li mhumiex reliable. Meta jkollna rapid testing illi mhux bis-swab li jkun reliable, għax s'issa it-testijiet tar-rapid testing illi fuq is-suq mhumiex reliable, jekk ikunu ikollna testijiet. Meta ngħidu ikollna mhux f'Malta ma fid-dinja. Jkun hawn testijiet li jkunu reliable, is-sitwazzjoni tista' tinbidel. Allum sa fejn qegħdin bis-swabbing qegħdin nitolbu l-kooperazzjoni u l-kollaborazzjoni tal-pubbliku biex min iħoss li jista' jkollu xi sintomu iċempel 111 bħalma għamilna ħafna sa issa, għamilna fuq minn 27,000 test, jiġu l-qoddim u nkunu se nagħmlu l-testing. Rigward il-mistoqsija l-oħra nħalli f'dejxa. Is-sitwazzjoni fejn aħna rajna n-numru ta' każijiet lajn u issa qegħdin nagħmlu plato, hemmhekk tara propju x'qed jiġri billi aħna nkomplu nsegwu s-sitwazzjoni permezz ta' sorveljanza. Jekk nibqgħux fil-plato, jiddependi ħafna mill-pubbliku. Ġifieri aħna rajna kooperazzjoni tajba ħafna minn għand kulħadd u aħna nixtiequ li din il-kooperazzjoni tkompli għaliex hekk huwa l-aħjar mod li aħna nibqgħu għaddejjin bil-każijiet li jibqgħu jalla jkunu żgħar ħafna u hekk inkunu ngħidu li aħna qelibna din l-ewwel mewġa u nibqgħu dejjem preparati. Net, James? James. Il-one of senar tajjeb lilkom u l-sekwaġi kollha ta' din it-trasmissjoni. Punt ta' klarifikazzjoni, dan il-perjodu ta' 15 jibda meta jkollna numru tajjem bla każijiet, fis-sens tista' forsi telenkaw ftit fuq dan il-punt u kif ukoll tul din l-imxija intom tennejtu numru ta' drabi li tiżommu l-projections fit-dettall u kif ukoll tajna ħarsa li dak li hemm sissa fuq tul din ix-xandira. Iżda l-indikazzjonijiet ta' din l-analiżi qed juru għal dak li se jiġri fil-ġimgħat li ġejjin. Grazzi James Iva. Mela aħna dejjem mill-bidunet edna illi target tagħna, t-tir tagħna u meta għadnija dik kienet xi ħaġa ambizzjuża. Illi aħna ma nkunux f'sitwazzjoni f'dan il-pajjiż fejn ikollna aktar pazjenti milli nistgħu intuhom kura. Meta għadnija di kien hemm u għad hemm illum sptarijiet fl-Italja, fil-Franza, fl-Awstrija, l-Amerika u pajjiżi oħrajn fejn ma kinux qegħdin ileħqu bil-każijiet illi kienu qegħdin ikun hemm jew qed jirrikorru għal kura. Ġifieri kienet ukoll hemm pazjenti li għandhom bżonn jitlu l-isptar u m'għandhomx sodot l-isptar, kien hemm pazjenti li għandhom bżonn jitlu l-ITU u ma kellhom sodot l-ITU, kien hemm pazjenti li kellhom bżonn il-ventilators u ma kellhomx ventilators biżżejjed għalihom. Aħna mill-bidunet edna dik is-sitwazzjoni f'Malta ma rridux. Dak kien it-target tagħna, dak kien it-tir tagħna u dak jibqa' it-tir tagħna. Ġifieri aħna għandna l-previżjonijiet tagħna illi dejjem importanti li skont dawk il-previżjonijiet ma niġux f'punt anke meta skont il-previżjonijiet tagħna jista' jkun l-ar perjodu illi naqbżu l-kapaċità li għandna biex nagħtu s-servizzi tas-saħħa tagħna. U allura iva meta skont dawk il-previżjonijiet naraw illi n-numru ikunu aktar baxxi milli li jistgħu waslu biex eventwalment ikun hemm aktar każijiet milli nistgħu nleħqu magħhom, minn hemmhekk jibdu jgħoddu il-15 il-ġurnata. Ġifieri mhux minn mindu kellna 0 cases, imma minn mindu it-transmission rate jew ir-reproductive rate kif jgħidula tkun tali illi aħna nafu li anke kieku kellha tmur fl-ar tagħha sitwazzjoni li nifilħu nikkontrollawha. Ġifieri issa qegħdin noqorbu lejn dawk il-15 il-ġurnata meta naslu għalihom jekk ġranet li ġejjin jibqgħu n-numru kif huma nkunu nistgħu nibdew inħarsu biex inneħħu l-miżuri, xi miżuri minn dawk li għamilna. Charmaine, inti trid tiżid xi ħaġa ma' din? Din hija xi ħaġa li importanti ħafna għaliex inti importanti li meta tkun qed tara kemm qiegħda tiġi trasmessa minn persuna l-oħra, turi l-kontroll qiegħed hemmhekk. U dak huwa lan tagħna li aħna jkollna sitwazzjoni ta' jekk ikun hemm iva numru ta' każijiet li huma ftit, importanti li dawn jibqgħu ftit u anke trasmissjoni minn persuna għall-oħra tkun vera baxxa. Kelly, One News.
Grazzi Deputat Prim Ministru, Professor Gawci, kif semmejtu wkoll sa mill-bidunet tal-pandemija f'Malta l-għan tal-awtoritajiet tas-saħħa kien li l-firxa tkun kemm jista' jkun ikkontrollata. Xahar nofs wara l-ewwel każ Malta għandna 162 każ attiv. Dan mexa in line mal-viżjoni tal-awtoritajiet bħala numri. Nkun onest, da mexa aħjar milli konna qegħdin nipprevenu. Ġifieri aħna konna qed nippreparaw biex is-sitwazzjoni nqalgħu nkunu aqwa, għandna kapaċità aqwa minn dak li kellna bżonn sa issa. Jiena mill-bidunet dejjem għamilt l-appell għajnuna l-koll biex ma jkollniex għalfejn nużaw dawn il-preparamenti kollha li għamilna. Il-preparamenti għadhom hemm, ħajibqgħu in place, l-epidemija għadha m'għaddietx, għandna l-każijiet li huma pożittivi, 162, jista' jkun hemm każijiet li għadhom ħajħorġu, irridu nibqgħu nżommu il-disciplina, irridu nibqgħu nżommu responsabilità, ħanibqgħu viġilanti, meta nibdu nneħħu l-miżuri, irridu naraw kull miżura li nneħħu x'reperkussjonijiet se jkun hemm biex bekk iva kemm jista' jkun il-miżuri kollha li daħħalna nkunu daħħalnihom ma' xejn. Ma jimpurtax li ħadna xogħol, ma jimpurtax li għamilna tfajna riżorsi fihom, aħjar ma nużawhomx. Aħna dejjem għedna aħseb il-ħażin biex it-tajjeb ma jonqos. Is-sitwazzjoni fejn qegħdin illum hija sitwazzjoni feliċi li allura issa tippermettilna jekk inkomplu hekk fil-ġranet li ġejjin li nibdu nneħħu xi ftit mill-miżuri b'mod gradwali u kontrollat u b'mod li aħna ngħidu li huma u dawk li ma ħanneħħu fil-ġranet li ġejjin. Newsbook, Nicole. Mhux qed nisimgħuk. Newsbook. Mhux qed nisimgħuk. Naħseb jew qiegħda mute. Mhux qed nisimgħuk. Fil-każ għandna forsi Lavi Malta. Hello, are you hearing me? Iva, qed nisimgħuk Jonathan. Hi, good afternoon. Good afternoon, Minister Professor Gauci, and well done on the incredible news. I have two questions. The first one is, are there any plans to roll out random testing for COVID-19 in Maltese towns and localities? And the second question was about the elderly. Is there any chance that a family member will be allowed to accompany the elderly during visits to Mother Day, similar to what happens with children? And do we have any statistics about whether there's been an increase in non-COVID related elderly deaths compared to 2019 and 2018? Thank you. Mela, Iva, aħna nixtiequ illi jkollna rapid tests li jaħdmu li nistgħu nużaw. Ġifieri aħna konna wieħed mill-ewwel pajjiżi li għandna fidejna numru ta' rapid tests, imma konna wkoll wieħed mill-ewwel pajjiżi li għamilna l-validations tagħhom daw biex naraw jekk daw it-tests mhumiex reliable jew le. Issa qiegħed jidher u mhux Malta biss imma din mad-dinja kollha illi it-tests li hawn fis-suq sa issa, ir-rapid test li hawn fis-suq ta' issa mhumiex reliable. Ġifieri li inti tagħmel dak it-test u jista' jiġi negattiv mentri fil-fatt inti tkun pożittiv. Ġifieri allura dik hija xi ħaġa perikoluża ħafna. Fil-fatt hawn pajjiżi fejn ibbenjawhom kompletament daw it-testijiet. Ġifieri aħna għadna qegħdin insegwu testijiet ġodda li qegħdin jiġu fuq is-suq, kull test ġdid li jiġi fuq is-suq u jidher li huwa promising qegħdin naraw li nivvalidawh. Jekk insibu rapid test li huwa validu li jaħdem, iva ndaħluh bi pjaċir. Nerġa' ngħid fejn jitlu miżuri ġodda maħniex f'pożizzjoni li nħabbruhom illum, imma fil-ġranet li ġejjin qabbli nkunu f'dik is-sitwazzjoni. Forsi rrid tiżid xi ħaġa anke xarmejn fuq l-anzjani. Fuq l-anzjani importanti ħafna li aħna dejjem inkomplu nżommu l-anzjani li jibqgħu jkunu protetti. Għaliex meta aħna nafu li jekk inti jkollok anzjani jew inkella nies li għandhom mart kroniku, li jekk jaqbadhom dal-virus għandhom iktar ċans li huma jkollhom komplikazzjonijiet u anke mewt, hemmhekk aħna rridu nkunu żgur li dawn nibqgħu nżommuhom hemmhekk li jkunu protetti. U allura meta inti ħajkunu anke jekk ħajmorru għall-appuntamenti dawn ikun importanti li ma jiltaqgħux ħafna nies flimkien. Dawk huma l-pjanijiet li jkun hemm ħalli jekk inti tipproteġihom. Bħalma rajna l-imwiet li kellna kienu f'nies li kienu anzjani. Aħna qegħdin inkomplu insegwu dawn l-istituzzjonijiet ħalli dejjem inti tipproteġi lil vulnerabbli. Kien hemm mistoqsija fuq l-imwiet. L-imwiet iva aħna dejjin monitoraġġ tal-istatistika wkoll u dejjem inqabblu dawk l-imwiet li kellna din is-sena flimkien ma' imwiet li kien hemm is-sena l-oħra. Kien hemm ftit ġranet li għaddew li fejn kellna ftit imwiet iktar meta tqabbilhom is-sena l-oħra. Però aħna issa rġajna wasalna f'stat fejn l-imwiet li kellna dis-sena
minn affarijiet oħra li mhumiex relatati mal-COVID li kien l-istess bħas-sena l-oħra. Dejjem irridu niftakru li n-numri tagħna huma żgħar allura l-inqas anke numru wieħed mewt wieħed żejjed jista' propju jagħmel differenza fin-numri tagħna. Nerġgħu nippruvaw newsbook. Nicole? Hello, iNews mela, Union Print, Claudio? Hello? Grazzi, Deputat. iNews, Iva? Grazzi, Deputat Prim Ministru u Prof. Gawci. Fil-rigward ta' dawk li fiju, x'tib ta' kura rajtu li l-aktar effettiva biex tikkumbattu dan il-virus? Mistoqsi oħra, u jekk tiġi t-tieni mewġa, meta hija prevista wara s-sajf? Grazzi. Mela aħna ħan nirrispondik l-aħħar it-tieni mistoqsija mbagħad l-ewwel mistoqsija ħalli fidej Professur Gawci. Aħna qegħdin l-appell tagħna hu li nibqgħu vigilanti, nibqgħu nikkooperaw biex ma jkollniex tieni mowġa kbira. Ġifieri aħna ridna u għedna mill-bidu li tsunami nġibuha fi Xmara, issa l-mowġa rridu nġibuha f'Rima biex ma jkollniex tieni mowġa kbira. Ġifieri ma aħniex qegħdin nipprevenu illi jekk nibqgħu osservanti, jekk l-affarijiet nagħmluhom skont l-evidenza li niġu f'sitwazzjoni fejn jkollna dik it-tieni mowġa kbira. Imma tista' tiġri jekk ma nżommux il-disciplina, jekk dawk il-miżuri li aħna ma nkunux qed inneħħu ma nosservawhomx, dawk li qegħdin inneħħu, tajjeb, imma dawk li m'aħniex qed inneħħu nibqgħu nosservawhom. Għax hekk ma jiġrix hekk, allura dak kollu li rbaħna sa issa. U dak li nistgħu nkomplu nerbħu fil-ġranet u fil-ġimgħat li ġejjin nitilfuh. Ġifieri iva hija fidejna, fidejn il-poplu Malti, fidej kull wieħed waħda minna, kemm inżommu s-saħħa tagħna u s-saħħa tan-nies ta' madwarna tajba. Ħanħalli li l-ek titkellem fuq l-ħar. Fuq il-każijiet li kellna bħalma kontu qegħdin taraw il-maġġor parti tal-każijiet tagħna kellhom sintomi li kienu ħfief. Propju ħafna minna din kienet riżultat li kellna nies li kienu tajtajiet li huma żgħar. U infatti anka il-maġġor parti tagħhom aħna konna qegħdin ntuhom il-kura propju fid-dar tagħhom. Dawn kienu qegħdin jiġu segwiti anka permezz tal-tobba tal-kura primarja fejn kienu qegħdin nikkellmuhom, aħna qegħdin nużaw anka telemedicine, ġifi xi ħaġa li issa avvanzat ħafna fl-użu tagħha. Allura inti hemmhekk m'għandekx kuntatt dirett tat-tobba mal-pazjenti u allura hemmhekk rajna li kellna l-maġġor parti tal-każijiet li fiequ u ma kellhom l-ebda eventwalità. Kellna ftit każijiet oħra li kellhom bżonn il-kura ġall-isptar tagħna u dawk ħadna ħsiebhom, kien hemm ukoll użu ta' mediċini kombinati wkoll flimkien ma' clinical trials li qegħdin naraw li qegħdin isiru f'pajjiżi oħrajn u aħna kellna każ wieħed biss bħalma konna qegħdin ngħidu ta' persuna li kellu bżonn l-użu tal-ventilator. Allura hemmhekk qegħdin naraw li l-maġġor parti tal-każijiet tagħna fiequ mingħajr ma kellhom bżonn daqshekk kura. Nerġgħu nippruvaw newsbook, third time lucky. Nsennilkom qed tisimgħuni. Qed nisimgħu issa tajjeb. Għaddew l-14 ġurnata ta' kwarantina tal-immigranti li ddaħlu Malta riċentement. Kif inhi s-sitwazzjoni ta' saħħa tagħhom u fejn qed jinżammu x'se jiġri issa li għaddiet il-kwarantina? Grazzi. Mela dawk il-każijiet li kienu iżolati, li kienu pożittivi u kienu iżolati, issa ma ovvjament dawk għaddielhom ma baqgħux fi kwarantina. Però l-persuni l-oħrajn għadhom m'għaddewx l-14 il-ġurnata minn mindu l-aħħar li kellna każ pożittiv. Li qed jiġri issa hu illi l-immigranti li għatem ġewwa ħalfar qegħdin jiġu segregati biex mhux kull darba li jkun hemm każ wieħed irid jerġgħu jqogħdu 800-900 l-oħra kollha ġo kwarantina. Ġifieri dak huwa proċess li huwa għaddej, irrid ngħid grazzi ħafna u b'xogħol kbir mill-Ministeru tal-Affarijiet Interni u l-kollega tagħna il-Ministru Byron Camilleri. Jiena nirringrazzjak il-ġurnalisti kollha, nirringrazzja lilkom illi kontu magħna llum. Il-ġimgħa li għaddiet tellajna l-bandiera Maltija, illum għandna l-aħbar tajba illi ma kellna ebda każ ġdid. Però rridu nibqgħu viġilanti, rridu nibqgħu nisimgħu minn dak illi jgħidulna l-awtorità tas-saħħa u magħkom ningħaqad biex nirringrazzja lilek Professur Gawci li t-tim tiegħek, lill-Dipartiment kollu tas-saħħa, lill-frontliners kollha, ejja nkomplu naħdmu flimkien, nagħmlu kuraġġ lil xulxin, nżommu solidarjetà ħalli l-aħbarijiet jibqgħu jkunu aħbarijiet sbieħ. Grazzi ħafna.